Nilqgħu magħna lil Kane Sajt, insellimlek. Kane jibda jkun magħna mit-taqsima tal-logħob responsabbli. X'jisim eżatt? Grazzi lilek, Alfred, u lit-tim tiegħek li ta' kull 15 se tkunu qegħdin tilqgħuna biex insemmu leħinna. Ekku. Għajdilhom ftit l-onet x'isimha l-entità tagħkom u x'inhu r-rwol tagħha? Ara, bħala fondazzjoni għall-logħob responsabbli bl-Ingliż Responsible Gaming Foundation nemmnu li hemm bżonn vis-à-vis il-vizzju tal-logħob, il-logħob patoloġiku jew inkella gambling problem, nemmnu li hemm bżonn aktar għarfien permezz ta' kampanji edukattivi, kampanji li nipprovdu aħna stess. Issa nitkellem aktar il-qoddim. Nemmnu li hemm bżonn iżjed riċerka f'dan il-qasam għaliex għadna fil-bidu ta' dan il-vizzju ta' din il-pjaga soċjali li titqies fuq l-istess livelli bħal l-alkohol, il-vizzju ta' xorb u l-vizzju ta' droga. Huwa wkoll vizzju kraħ li jkisser familji, ikisser persuni li wassalhom għal affarijiet oħra. Ekku. Nemmnu wkoll li hemm bżonn li l-persuni hemm barra, speċjalment dawk li qegħdin ibatu mill-vizzju, nipprovdulhom alternattiva għall-vizzju. Issa nitkellmu wkoll dwar attività li ħadna aħna fiha fl-aħħar ta' Awwissu. Fir-Rabat u xek. Iva. Qabel nitkellmu dwar din l-attività, meta tajdu logħob responsabbli? Xi tfisser? Għax il-logħob mhux logħob jibqa' jew hemm differenza bejn pereżempju li inti tilab żewġ numri tal-lottu is-sieb ta' xi tradizzjoni naf labt 5 euro lottu pereżempju. U hemm differenza milli tmur titlef kull ma jkollok il-kazino jew. U il-mistoqsija tiegħi problema ta' Alfred kif ħadd induna għax inti once qiegħda f'vizzju normalment hija diffiċli li inti. Għalma ta' kemm jiena tħalt fil-vizzju tal-logħob. Minix qed ninduna kif forsi jien naf in-nies ta' madwari jistgħu iġaluni nkellem lilkom pereżempju kif wieħed idur magħha. Ara li persuna tilab bi pjaċir li tistrieħ mentalment li żomma bħala rikreazzjoni. Pereżempju Mort Coffee Morning. Iva. Il-problemi jibdew jinqalaw meta il-persuna tibda tgħaddi minn ċertu fażijiet tal-ħajja li tqum filgħodu taħseb fil-logħob, torqod bil-lejl taħseb fil-logħob. Il-logħob isir l-ordni tal-ġurnata. Il-problemi jibdew jinqalaw ukoll meta il-ħsieb dejjem immur fuq il-logħob u inti il-relazzjonijiet tiegħek soċjali, relazzjonijiet tiegħek mal-maħbub tiegħek, mal-maħbuba tiegħek jibdew tagħti preċedenza dejjem lill-logħob. Tilab il-paga kollha pereżempju. Taqbad 1000 euro paga u tilab 2000 euro. Dejjem minn taħt, inti dejjem minn taħt. Aktar milli jmissek tispiċċa kif jgħid il-Malti fix-xahar. Ma jkollokx minn fejn iġġib il-flus. U vizzju iwassal għal vizzju ieħor. Sfortunatament iwassal għall-alkohol, iwassal għad-droga. Importanti li aħna bħala fondazzjoni għall-logħob responsabbli inkunu ta' spalla għal dawn in-nies permezz tas-servizzi tagħna. Se nkunu qegħdin ngħidu kif. Però illum il-ġurnata qabel min kellu l-vizzju tal-logħob probabbli jew tmur f'xi kazino jew inkella jinnaf tilab xi mħattra żgħira. Imma llum permezz tal-internet minn fuq il-post tax-xogħol tista' tilab il-logħob tal-azzard. U tista' tkun taf, eżatt, sorry. Le, rajt. Għax tħalt fija. Għajt. Le, inti għandek kontroll tagħha l-ħaġa wkoll għax tant kemm hija komda
Le, irrid Tkun ngħid. taf qiegħed fejle. Intom konxi li għaw iktar opportunitajiet faċli Iva. li Eżatt. tilab. Kunu ċari, il-biraħ kien għaw il-futbol. Jina għat nara Liverpool-Napoli, per eżempju, kien hemm l-Inter, kien hemm erbolu bit-tajbin. Jina ċert li ħafna nies tilfu l-flus għax labu l-famuża karta. Issa ma nistawx nirħbew. Din hija realtà. Ekku. Ġifieri anke l-lob fuq il-futbol qed ikun hemm. Ekku. Jekk inti kull darba li hemm il-futbol inti tittilab, dak vizzju? Ara, sewwet tgħid Alfred, illum il-ġurnata aħna nipprovdu servizz. Nipprovdu servizz dak li ngħidulu esklużjoni, self-bearing. Nipproċessaw bħala Responsible Gaming Foundation dawn is-self-bearing forms. X'inhuma daw is-self-bearing forms? Meta persuna tkun titteskludi lilha nnifisha minn ħanut tal-lob jew kazino partikolari. Hemmhekk timla formula, ma tkunx tista' teskludi lilha nnifisha għal 6 xhur, għal sena, jew inkella jekk tipprovdi ċertifikat mediku minn speċjalista tkun tista' tagħmlu għal perjodu indefinit. L-MGA, l-Awtorità tal-Lob Maltija, sabet kif qed tgħid sewwa inti Fred li persuna tista' teskludi lilha nnifisha minn ħanut tal-lob jew kazino u xorta tmur tilab online. L-att ġdid dwar il-lob li ħarġet l-awtorità issostni li barra l-esklużjoni minn daw il-land-based parlors ħanibdew bil-mod noffru il-faċilità li l-persuna teskludi lilha nnifisha wkoll minn online websites. Għax kif qed jgħid tajjeb Alfred illum qed touch of a button illum faċli. Qiegħed fuq tal-linja għandek l-internet u tista' tilab minn hemm il-ħin kollu. Ġifieri imma dak jiġi vizzju ieħor, vizzju ikraħ. Jiena kont intqajt ma' nies illi jilabu waqt li qegħdin xogħol, fuq il-post tax-xogħol. Inti qed taqla l-paga, qed tilab il-paga, probabbli tlifta l-paga xkun għadek lajthom u tiġi darek mal-ħajt. Kif se tixxi l-affarijiet tal-ulidek, il-flus tisib postu żgħid biex tħallas il-kontijiet tad-dawl. Xirja normali għadda. Xirja normali, biex tħallas is-servizz tat-televiżjoni, biex tħallas il-mobile. Tiltaqgħu ma' nies li lanqas ikollhom biex iħallsu jilagħbu kollox l-affarijiet essenzjali. Iva, il-każijiet ivarjaw, nerġa' ngħid din hija pjaga soċjali, imma l-għajnuna qiegħda hemmhekk. Aħna nipprovdu s-servizz tal-1777, 1777, fejn persuna li għaddejja minn dawn il-problemi tal-vizzju jew inkella raba tagħha tiegħu jew inkella ħbieb jixtiequ iċemplu fuq dan il-call center tagħna. Fil-fatt il-numru kien qed jidher hemm. Ġifieri jekk hawn xi ħadd għandu il-problema tal-vizzju tal-lob, jew ir-raġel tiegħek sinjura għandu din il-problema tal-vizzju tal-lob, wieħed jista' jċempel 1777 u hemmhekk xiġri meta jiena nċempel 1777. Hemmhekk persuna dejjem iżżomm l-anonimità, titkellem ma' staff imħarreġ, aħna għandna staff il-call center tagħna imħarreġ kontinwament matul is-sena biex ikunu jafu kif japproċċjaw dawn il-persuni, kif jitkellmu ma' dawn il-persuni. Nerġa' nirrepeti, l-għajnuna qedem, l-ewwel pass huwa dejjem l-itqal pass, imma inħeġġeġ lin-nies hemm barra li jagħmlu kuraġġ, aħna qegħdin hemm biex ngħinuhom. Mhux biss permezz dawn is-servizzi tal-helpline tagħna u tas-self-bearing forms, imma wkoll nippruvaw nieħdu sehem f'attivitajiet biex nipprovdu alternattiva għall-lob. Minn hawnhekk nixtieq insemmi l-attività li ħadna sehem fiha fl-aħħar ta' Awwissu. Fil-fatt għamiltu għal-Rabat hux? Iva. Attività sportiva, ma x'għandha x'taqsam mal. Iva, għal 11 sena konsekuttiva il-tsuntier tal-Knisja ta' San Pawl fir-Rabat kienet xut
għal lobbiet sportivi għal atfal u għazzazax. Tħallna għalija din l-attività għaliex number one kif qal is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri li minnaw nirringrazzjah lilu u l-tim tiegħu tas-segretarjat li kienu ta' appoġġ għalina fl-organizzar u nixtieq nirringrazzjaw ukoll lill-Kumitat Żgħażagħ Rabtin Pawlini li flimkien magħhom tellajna din l-attività. Għaliex tħallna din l-attività li x'nemmnu li permezz ta' eżerċizzji fiżiċi it-tfal u żgħażagħ tagħna jistgħu iva li xle iżommu l-bogħod minn dawn il-vizzji vizzju tal-alkohol, droga, imma rridu nirrikonoxxu llum il-ġurnata li iva hemm il-vizzju tal-logħob ukoll. U titfa' wkoll l-ħsieb tiegħek fuq xi ħaġa oħra iktar light biex ngħidu. Kien hemm rispons għall-kampanja bħal din? Iva, ir-rispons ta' tfal u żgħażagħ kien inkoraġġanti ħafna, l-entużjażmu kien wieħed kbir. Aħna konna preżenti bħala staff tal-fondazzjoni biex nagħtu kull tip ta' informazzjoni, feedback kien hemm u telefonati rċevejna wkoll. Barra minn dan kollu Alfred, għada se nkunu qegħdin inniedu bħala fondazzjoni il-kampanja edukattiva tagħna għas-sena skolastika 2018-2019. X'nagħmlu f'din il-kampanja? Aħna nemmnu Alfred li it-tagħlim għandu jibda mill-età tenera ta' tfal tagħna. Mhux ta' tfal biss, imma anke tal-ġenituri biex ngħinuhom ukoll fit-trobbija ta' dawn it-tfal. Illum il-ġurnata tfal tinqas minn 18-il sena saret norma tarhom bil-laptop, bil-iPad, bil-mobile u sfortunatament għandhom faċilità libera li jibdew jilagħbu free of charge fuq dan il-Facebook. Aħna nirrikonoxxu din ir-realtà, inżuru l-iskejjel primarji ta' Malta u Għawdex permezz tal-maskott tagħna ċipi u permezz ta' preżentazzjonijiet, attivitajiet b'differenza nippruvaw nitkellmu ma' daw it-tfal u nispjegawlhom x'inhuma l-kunċetti pereżempju ta' ċittadinanza diġitali. X'inhu l-kunċett tal-logħob responsabbli? X'in id-differenza bejn vizzji differenti u l-dinja tal-internet. Ekku, tmorru l-università kollu xe. Iva, nagħmlu lezzjonijiet ta' nagħmlu lil dawn l-istudenti tal-Fakultà tas-Saħħa Soċjali. Ngħinu kif nistgħu Alfred. Permezz ta' dawn il-kampanji ta' għarfien nippruvaw noħolqu daqsxejn dan is-sens soċjali ta' għajnuna. L-għajnuna qiegħda hemm u aħna xogħolna nippruvaw nagħmluh mill-aħjar possibbli. Tajjeb li nerġgħu nfakruhom fuq il-1777. Ekku. Hija 1777 hija il-mod ta' kif inti tista' tirrikorri għall-għajnuna. Ġifieri kif qatt sew inti l-ewwel pass huwa dejjem daqsxejn qiebes, però huwa free of charge, huwa helpline. Ġifieri intom ħad tieħdu parir. Jista' jkun li għandkom dubju, jista' jkun li hemm xi ħaġa li m'intomx qegħdin tifhmu bħalissa. Dawn l-affarijiet tistgħu tirrikorru il-Fondazzjoni Responsible Gaming Foundation 1777 għal aktar għajnuna u għarfien. Grazzi ħafna Kejn. Grazzi lilkom. Nibdew niltaqgħu magħkom regolari jekk ir-raġel tiegħek, it-tifel tiegħek u kif qal Kejn din hija problema illi għandna f'pajjiżna kemm f'Malta u kemm f'Għawdex. Jista' jkun li t-tifel tiegħek u inti taf għandu din il-problema. Li il-paga jilaba, anzi pjuttost ikun tilifa qabel irċeva il-paga. Ħafna drabi jiġri li għadu laqqas ħal-paga u tiġa lab u lab iktar mill-paga. Mela allura hemm għandu problema. U tajjeb illi tqumu minn hemm, iċċemplu 1777, ħadd mu se jkun jaf u hemm nies ittrenjati, ġifieri dawn se jqogħdu jxandrukom, ġifieri hija anonima u tkunu tistgħu timxu jigwidawkom huma kif it-tifel tiegħek jew raġel tiegħek jew int għandek tieqaf milli tkompli tilab
lob mhux responsabbli. Niġu għal Facebook, ħanajdlek kemm għandek.